Iċ-ċelebrazzjoni folkloristika ta' Żejt iż-Żejtun se tirritorna għas 16-il darba fiż-Żejtun. Din se tittella nhar is-Sibt 24 ta' Settembru mis-7:30 ta' filgħaxija il quddiem u l-għada l-Ħadd 25 ta' Settembru sa nofsinhar. L-attivitajiet jinkludu l-ħruġ tad-defilé tal-Gran Mastru u prestazzjoni dwar il-varjetà taż-żebbuċ fejn se jingħata żejt frisk maftajjar biż-żebbuċ. Dis-sena qed niċċelebraw il-225 sena li ż-Żejtun saret ċittà belant. Allura ħajkollha daqsxejn xejra differenti. Infatti anke Gran Mastru flok Perellos ħajkollna Gran Mastru hompex. Se jkun hemm ukoll beħ ta' bosta prodotti tradizzjonali Maltin u kodba ta' riċetti li jinkludu l-użu taż-żejt taż-żebbuġa. Din l-attività mtella mill-Kunsill Lokali se tinkludi wkoll għana, sfin folkloristiku, snajja u artiġjant Malti. Se jkun hemm ukoll għal beħ is-siġar taż-żebbuġ u prodotti agrikoli. Se jkollna ħafna wirjiet, ħafna attivitajiet, sfin folkloristiku minn 12 pajjiż differenti se tkun varjata u għal gosti ta' kulħadd. Matul din l-attività l-Knisja Parrokjali, l-Oratorju, il-Karnierja u s-Sala Parrokjali se jkunu esibiti għal pubbliku. Se jkun hemm ukoll wirjiet fil-Pandora u l-Każini tal-Banet. Din il-festa tilħaq il-qofol tagħha l-ħadd filgħodu bit-tberik tal-annimali din il-Knisja ta' San Girgor.